Samuel Azzopardi, l-eks sindku nazzjonalista tal-Belt Victoria, magħrufa l-qrubija tiegħu mal-eks kap Adrian Delija u li twarrab mill-establishment li jmexxi il-Partit Nazzjonalista, se jkun qed jikkontesta l-kariga ta' rappreżentant ta' Reġjun Fgħawdex fi ħdan l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali. Innutat dan il-Gazzetta Kulħadd hekk kif spjegat li ismu tfaċċa fil-lista tan-nominati għal karigi reġjonali kif ippubblikata mill-Kummissjoni Elettorali nhar il-Ħamis li għadda. Il-kulħadd spjegat ukoll kif fil-fatt Azzopardi kellu jikkontesta għal din l-elezzjoni b'mod indipendenti wara li b'manuvra ta' block vote kontrih koordinata mill-establishment u l-fazzjoni tal-eks kap Simon Busuttil tneħħa mit-tmexxija ta' Reġjun ta' Għawdex bekk huwa se jkun qed jisfida lill-partit tiegħu stess. Il-mażul tal-establishment tal-Partit Nazzjonalista sabiex ikun rappreżentant tal-Għawdex fl-elezzjonijiet tal-AKL huwa Robert Tabone ibn Anton Tabone. Anton Tabone kien magħruf għall-qrubija tiegħu mal-eks kap nazzjonalista Eddie Fenek Adami. Tabone tefa' n-nomina tiegħu nhar il-ġimgħa fl-aħħar jum disponibbli għal kontestazzjonijiet. Kemm ilhom jeżistu reġjuni għal dawn l-aħħar 12-il sena, Samuel Azzopardi dejjem irrappreżenta lill-Partit Nazzjonalista fuq Għawdex. Iżda x-xahar li għadda, il-Partit Nazzjonalista imbotta 3 ismijiet tal-elezzjoni interna biex jinqala Samuel Azzopardi. U magħruf minn sorsi għawċin li Azzopardi ma ħax din il-manuvra sew li mingħajr dubju marbuta mal-fatt li hu kien leali lejn l-eks kap Adrian Delija. Azzopardi fil-fatt kien ħajparteċipa f'diversi programmi televiżivi u radjofoniċi qabel l-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista f'Ottubru li għadda biex jargumenta kontra il-Blue Heroes tal-establishment li ridu jtajru lil Delija bl-iskuża prinċipali li ma kienx qed inaqqas id-distakk mal-Partit Laburista fl-istħarriġ tal-opinjoni pubblika.